Dan huwa każ serju ħafna li jinvolvi korruzzjoni li tammonta għal uluf kbar ta' euro. Każ li jekk l-akkużati jinstabu ħatja jistgħu jieħlu sa massimu ta' 14-il sena priġunerija. Dan kien il-kliem li bih l-Ispettur Angelo Gafà deskriva l-każ tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Ene Malta. Fost l-akkużi li qed jiffaċċjaw Tancred Tabone u Frank Samut hemm dawk li talbu, irċivew u aċċettaw regali li ħadu sehem f'aġġudikazzjoni b'erq u li kixfu sigreti tal-Istat. Akkużi oħra huma li bħala uffiċjali pubbliċi ħaddu vantaġġ personali għalihom infushom u li użaw dokumenti b'informazzjoni falsa sabiex iqarqu. Kienu akkużati wkoll b'ħasil ta' flus. Kien għal-ħabta ta' sija ta' wara nofsinhar meta bdiet l-ewwel kompilazzjoni brabta ma' dan l-iskandlu, dik ta' Tancred Tabone li kien maħtur bħala ċermen tal-Ene Malta mill-Ministru Austin Gatt u li huwa wkoll kuġin tal-istess Ministru. Jakkumpanjaw lil Tabone kien hemm martu u ż-żewġ uliedu subien li deru fl-awla b'basket mimli ħwejjeġ fl-eventwalità li Tabone kien se jinżamm taħt arrest. Viżibilment aġitat, Tancred Tabone segwa b'attenzjoni l-proċeduri kontra tiegħu li saru quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella. Wara li Tabone wieġeb li mhuwiex ħati għall-akkużi li nġibu kontra tiegħu, l-avukati difensuri tiegħu Ginella De Marco u Gianluca Caruana Karen talbu għal ħelsien mill-arrest tiegħu. Frank Samut li fil-gazzetti ħareġ li kien jirċievi commissions f'kont bankarju fl-Iżvizzera ukoll wieġeb li mhuwiex ħati tal-akkużi miġġuba kontrih. Filwaqt l-avukati difensuri tiegħu Joe Giglio u Anthony De Pasquale talbu wkoll għal ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni li tmexxiet mill-Assistent Kummissarju Michael Cassar, mis-Supretendent Paul Vassallo u mill-Ispettur Angelo Gafà opponew għal-libertà provviżorja għaliex sostnew li ż-żewġ akkużati jistgħu jinfluwenzaw l-evidenza f'dan il-każ. Madankollu l-Maġistrat Gabriella Vella laqgħet dawn iż-żewġ talbiet filwaqt li imponiet numru ta' kundizzjonijiet fuq Tabone u Samut. Fosthom dik li ma jivviċinawx li xhieda f'dan il-każ, speċjalment lil George Farrugia, u kif ukoll jagħmlu depositu ta' 3,000 euro garanzija personali ta' 15,000 euro. Mill-kumpilazzjoni tal-fatti ħareġ li Tancred Tabone u Frank Samut kellhom 5 kumpaniji bisħab: l-Island Bunker Oil Limited, Eldarine Shipping Company Limited, Oarsman Marine Limited, Anchor Bay Marine Limited u l-Island Oils Holding Limited. 5 kumpaniji li l-assi tagħhom it-tlieta filgħodu ġew kollha sekwestrati mill-qorti. L-Ispettur Angelo Gafà qal li mit-22 ta' Jannar Tancred Tabone għamel 7 statements lill-Pulizija filwaqt li l-ġimgħa li għaddiet Tancred Tabone u George Farrugia li ingħata l-proklama affrontaw lil xulxin f'interrogazzjoni konġunta fid-depot tal-Pulizija.